Fil-ħafna diskors siwi li qed isir dwar il-problemi li se taffaċċja l-ekonomija ta' pajjiżna, ma tantx qed isir fil-fema tiegħi. Biżejjed analisi ta' kif qed intlaqat l-ekonomija ta' Għawdex, bħala Għawdex, mill-imxija tal-coronavirus. Kemm il-darba tqal il-kriżi waħda hekk imsejħa simmetrika, għax qed jgħidu tolqot lill-pajjiżi u r-reġjuni kollha bl-istess forza. Din għalija hija fema żbaljata fis-sens li l-effetti tal-kriżi ma jinħassux bl-istess maniera. Dan japplika għall-kontinent Ewropew u għar-reġjuni tiegħu, inkluż f'Malta. L-ekonomija Ewċija hi wisq aktar dipendenti fuq servizz vizzi u bidja minn ta' Malta. It-turizmu intern u estern saru jkossi twixxu l-erq ta' kif il-flus iduru f'Għawdex. It-tnejn intlaqtu bil-golf kemm it-turizmu intern u kemm dak estern. Għalhekk hemm bżonn ta' pjana l-irkupru f'Għawdex infassal skont il-karatteristiċi tal-gżira, differenti minn ta' Malta. Din l-eżiġenza tmur li ninsew mill-settjar ta' għajnuniet lil dan jew dak it-tip ta' negozju.